jien bla marrit miegħek, bla marrit. Inkun x'in il-kontra ta' disciplinat. John Malija. U d-diskussjoni tissokta mal-Head of Department Madrix. Għandi suspetta l-fej. Għax is-solt ma jkun hawnx mistieden qudiemi naqbad nitfaħħa xalla bibż. La f***in jafu, bro. X'ċuxu Dunkar. Michael Spanjol fuq il-podcast ta' John jajja il-Dunkar nċuċ. Ma nabżon nsemmuh daqsxejn iktar tal-pajjiż ta' Għalfej. kien jgħalmek ter-rap jaħjar. Li go tiegħi ma jaċċettax. Mara bla hips. Jaħli taf minn fejn ġejja? Burger bla chips. Jaħli l-perit. Aw salla qalbi, xiex. Aws talla! Għiex bil-karozza nidġiman nis. Il-aws talla! Tivvinta kelma, għas-sempliċi skop biex meta tgħid ħobbu jew tiklu, ngħidlek x'inhu, ngħidlek. Jinti felser.